taħt ġurament gideb aktar minn kemm ħanifs, fl-istess waqt jakkuża lil ħadd ieħor li gideb taħt ġurament. Din hija l-aħħar minn sensiela ta' botti u sqarrijiet illi anqlu dubji serji magħmula mill-eks uffiċjal fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Neville Gaffa waqt illi alludi b'mod ċar għall-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri. Aktar kmieni din il-ġimgħa Gaffa kien kiteb fuq Facebook dan il-kliem: ċertu individwi meta jaħilfu diġà jkunu jafu fl-imma mument se abbandonaw il-ġurament li jkunu ħadu. Hekk ġara l-bieraħ l-24 ta' Lulju 2026. Dik id-data l-unika xut waqt il-ġuri ta' Jorgen Fenech kien Keith Schembri. Gaffa jkompli jisħaq illi l-valur ta' ġurament ma jitkejjilx bil-kliem li jingħad iżda bil-kundizzjonijiet illi fihom jibqa' jinżamm. Waqt ix-xhieda tiegħu Keith Schembri qabel xejn iddeskriva lill-istess Gaffa bħala ħabib tal-familja kif kien mistoqsi għalfejn Neville kien jinsab fir-residenza ta' Schembri waqt li kienet qed issir tfittxija mill-pulizija fid-dar tiegħu fil-Mellieħa. Keith Schembri giddeb lil bosta persuni waqt ix-xhieda tiegħu fosthom lil George Giorgio, lix-xut tal-Istat Melvin Toma, lil membri mill-iskwadra tal-forensika kif ukoll lil Kenneth Camilleri li kien jaħdem bħala security mal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Camilleri aktar qabel kien xed fost oħrajn illi kien Keith Schembri nnifsu illi batu ma' Johan Cremona biex jikkalma lil Melvin Toma, fatt li Schembri ċaħat għal kollox u sansitra qal li ma tantx kien ikellmu lil Kenneth Camilleri. F'vot oħra, issir filgħaxija Neville Gaffa pubblika ritratti ma' Kenneth Camilleri fejn iddeskrivih bħala ħabib leali u sinċir. U għatem jgħid illi sa dan it-tant min għamel minn kollox biex idaħħal files bejniethom imma spiċċa tradixxa lilu nnifsu. Intant matul ix-xhieda tiegħu Keith Schembri kien qal ukoll illi ma' żmien il-biberija bejnu u bejn Neville Gaffa ma baqgħetx daqshekk b'saħħitha, anke minħabba l-fatt illi skont Schembri Gaffa kienet jattakka lil xi nies tal-Partit Laburista.